Ħadd il-Palm huwa wkoll magħruf bħala l-ħadd tal-Passjoni tal-Mulej. Huwa jum il-ħadd meta aħna bħala komunità ta' fidi mhux biss inħabbru id-dħul trionfali ta' Ġesu f'Ġerusalemm, imma wkoll jiġi mxaddar il-Vanġelu tal-Passjoni tiegħu. Din is-sena qegħdin insegwu lil San Mattew u allura il-Passju, il-Vanġelu tal-Passjoni tal-Mulej, huwa skont San Mattew. Xtaqt nislet riflessjoni fuq l-unika kelma li għatina San Mattew minn fuq is-salib. Aħna nafu li tradizzjonalment Ġesu qal skont il-Vanġeli 7 kelmiet. San Mattew jagħtina kelma waħda. Ġesu jgħid Eli, Eli, lema sabaktani. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Ġesu qiegħed jitlob, qiegħed jikkwota vers mis-Salm 22 li meta wieħed jaqrah għandu rifless qawwi fuq il-passjoni li għadda minna Ġesu. Imma forsi l-iżjed mument aħrax tal-passjoni ta' Ġesu u li fuq is-salib ħassu abbandonat saħansitra minn missieru. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Fil-passjoni tiegħu Ġesu jagħmel l-esperjenza tal-abbandun totali li jħossu ħutna meta jitbedu minn Alla. Jew inkella jaqtaw qalbhom mill-ħnina ta' Alla. Ġesu fuq is-salib ġar ukoll il-momenti ta' disperazzjoni u ta' depressjoni tagħna. U peress li ġarhom seta' jifdihom. Din il-kelma ta' Ġesu hija wkoll talba. Wara kollox tirrifletti r-realtà ħarxa tas-salib, imma tibqa' talba ta' fiduċja. Għax li l-missier jibqa' jsejjaħlu Alla tiegħi. U bħala iben abbandonat jibqa' jittama li għal dik il-mistoqsija hemm risposta.